L-Awtorità tal-Pjana ra approvat il-permess biex jiġu restaurati l-faċċati ta' diversi ħwienet li jinsabu fit-telat għalies li jaqgħu sejrin sal-Victoria Gate. Ħwienet li fl-imoddi kienu jagħmlu parti minn waħda mill-aktar żoni kummerċjali fil-Belt. Il-proġett huwa parti minn inizjattiva li għandha tirreġenera din iż-żona tal-Belt u bekk issir iktar attraenti għat-turisti li jżuru l-kapitali. Dawn il-faċċati għandhom bżonn kbir ta' restawr minħabba bosta ħsarat fostom ħsara u swidija fil-ġebla. Ix-xogħlijiet li se jsiru taħt l-awspiċi tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu se jaraw lil dawn il-binjiet storiċi jerġgħu jiksbu l-karattru u l-faxxinu tagħhom. Lura fi żmien il-Kavallieri, meta l-Belt kienet Belt iffortifikata, it-tella kienet waħda mit-tlet postijiet li minnhom stajt tidħol fil-Belt. Taħt ir-Renju Ingliż, Porta del Monte li kienet daħla barkata waħda kienet ikkunsidrata wisq żgħira għall-attività li kienet dieħla u ħierġa fil-Belt minnaħa tal-Port il-Kbir. Fl-1885 daħla barkata iktar wiesa iddiżinjata mill-arkitett Emanuele Luigi Galizia ħadet post Porta del Monte għal dik li llum nafuha bħala Victoria Gate. Il-Kummissjoni tal-Ippjanar aċċettat ukoll li jittejbu u jiġu rrestawrati għatta toroq li jinsabu fil-madwar tal-biċċerija l-antika li bħalissa qed tkun riabilitata, imsebħa u mibdula f'design cluster.